بارتنا فلمكين مولاي كلمتك مقدسة قلب وحدة لينا بالجسم تبلك هاي فيلم المحبة فيلم إلهنا متمرين تولي من تشفير Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis miġburina hawnhekk madwar dan l-artal għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika ninsabu fir-rabaħat tal-Eid u l-liturġija tal-kelma bħal kull sena fir-rabaħat tkellimna dwar Ġesu ir-raj tajjeb. Jew koll ġurnata biex nitolbu għal vokazzjonijiet. Vokazzjonijiet mhux biss saċerdotali u reliġjużi, imma wkoll vokazzjonijiet għax anke żwieġ huwa vokazzjoni biex mulej jbierek iż-żwiġijiet u l-familji tagħna. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija biex ngħixu sewwa din l-Ewkaristija ejjew naraw fiex stajna nqasna lil Alla u lil proxmu tagħna u b'qalb sinċira nitolbu maħfra. Fakkarhom li l-Qudisa tal-lum jabsu fraġġju għall-irweħ tal-familja Kamilleri. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazzna Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna ħtijietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola tas-smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bejn il-missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-tana, int li qiegħed fuq l-lemin tal-missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox mexxina lejn ix-xirka tal-ħenjien fis-sema biex aħna l-merħla ċkejkna tiegħek naslu fejn daħal qabilna ir-raj qawwi tagħna. Dan nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Siedna li għallhom jekk jgħixu jisalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarriem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Narejt il-50, Pietru fl-imkien mal-11 qam u qal lil-Lud bil-ħenoli. Ħajkun jaf fi żgur il-poplu kollu ta' Iżrael li lil dan Ġesu li intom sallabtuh Alla għamlu mulej u Messija. Dan il-kliem li semaw laqtilhom qalbhom u qalu lil Pietru u lill-apostli l-oħra: L-aħwa, x'għandna nagħmlu aħna? U Pietru iġibhom: Intmu u jitgħammed kull wieħed minnkom fl-isem ta' Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubietkom u intom tirċievu d-don tal-Ispiritu Santu. Għax il-weda qiegħda għalikom u għal uliedkom u għal daw kollha li huma fil-bogħod, daw kollha li l-mulej Alla tagħna sejħilhom. U b'ħafna kliem ieħor tagħhom xhieda u issihom bil-qalilhom
salvaw lilkom infuskom minn dan in-nisa l-ħażin. Għalhekk dawk li laqgħu kliem tamdu u dakinhar ingħaqdu mad-dixxipli madwar 3000 ruħ. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien, il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni ngħidu flimkien, il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollu ħdura jqiegħdni, dejn l-ilma fejn nistrieħ jħodni. Emmu jrejjaqni ngħidu flimkien, il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fi-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wied mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni. Ngħidu flimkien, il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Int ħejja mejda għalija quddiem l-għeduwwa tiegħi, biż-żejt idlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Ngħidu flimkien, il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Mija iva jimxu tjieba u l-ħinina il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Ngħidu flimkien, il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżiż, jekk tagħmlu t-tajjeb u ssofru d-batija bis-sabar, din tkun grazzja quddiem Alla. Għal dan intom kontum sejħa għax Kristu wkoll bata għalikom u ħallilkom eżempju biex timxu fuq il-passi tiegħu. U li ma kien għamel ebda dnub u ebda għerq ma nstab f'ommu, meta għajruh ma weġibx bit-tajjir, meta bata ma għeddiċ imma ħalla fidejn li mħallef ġust. U tabba bid-nubietna sa fuq is-salib biex aħna immutu għad-nubiet u ngħixu għal-ġustizzja. Bil-ġrieħi tiegħu intom fiqtu. Intom kontu bħal naċ mitlufa imma issa irġajtu lura għand ir-raj u l-għassies ta' ruħkom. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Jina r-raj it-tajjeb jgħid il-mulej, jina nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal tassew ngħidilkom. Min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bieb imma jaqbeż ġewwa minn naħa oħra dak hu ħalliel u brigant. Imma min jidħol mill-bieb huwa r-raj tan-naċ. Min ikun mal-bieb lilu jiftaħ, in-naċ mill-leħnu jisimgħu u jsejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda bisimhom u joħroġhom barra. U meta joħroġ in-naċ tiegħu huwa jmur qudiemhom u n-naċ jimxu warajh għax jisimgħu leħnu. Imma wara wieħed barrani ma jimxux għax jaħarbu minnu għax leħen barrani ma jafuhx. Din il-parabola qalilhom Ġesu iżda huma ma fehmux xried jgħidilhom bija. Għalhekk Ġesu reġa' qalilhom tassew ngħidilkom li l-bieb tan-naċ huwa jien. Daw kollha li ġew sa issa qabli huma ħallelejn u briganti. Iżda n-naċ lilhom ma semewhomx. Jien hu l-bieb, jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi isalva u jidħol u joħroġ u jsib fejn jira. Il-ħallil ma jidħolx jekk mhux biex jisraq u joqtol u jeqret. Jien ġejt biex ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Il-kelma tal-mulej. Tal-Evanġelju nitnasfu minn nubietna. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma joqosni.
Dak huwa li rajna fis-salm, ir-responsarju li rispondejna. Jien illum ħankellimkom fuq żewġ affarijiet oħra. Il-mulej huwa l-bib tiegħi xejn ma joqosni, jien nisma' leħen il-mulej u xejn ma joqosni. Għax il-Vanġelu jridu npoġġuh fil-prattika. Mela ħalli nibdew biex nifhmu aħjar. Kulħadd naħseb għandu d-dar, jew bena, jew xtara. Meta xi ħadd jibni dar l-ewwel ħaġa li jagħmel x'jagħmel isa. Anke jekk provviżorju, jagħmel bib. Għax il-bib iservi ta' protezzjoni għall-ispazju privat tiegħi. U llum qabel konna ħallu ċavetta fil-bib. Illum maħlu l-alarms, nagħmlu bibin f'saħħithom u noqogħdu attenti li ma jidħol ħadd fl-ispazju tagħna u nafu u nagħmlu sewwa u ġieli jħabbat xi ħadd u għandna dik il-proverbju Malti wkoll aħna il-bib tagħna x'ngħidulhom ej joqgħod. Jew il-bib dejjem miftuħ meta trid ejja. Ninvitawhom fl-ispazji tagħna. Imma baġġel jħabbat xi ħadd ma nafuhx u ngħidulu jistenna fil-bib sakemm forsi morna ġewwa ġibnielu dak li ried għax ma nafuhx. Issa dan irridu napplikaw ukoll għall-ispazju tal-qalb tagħna. Minu qiegħed fil-bib ta' qalbi? Min qed jieħu ħsieb il-bib ta' qalbi? Jiena meta ħanġibilkom eżempju, meta sirt saċerdot ilu 30 sena. Niftakar konna għadna bil-liri u meta tilħaq saċerdot iġibulek xi regali, affarijiet tal-fidda u mbagħad tmur tagħmel naqra ta' festin. U niftakar missieri qal mhux sewwa nħallu dawn l-affarijiet weħidhom x'in ikunu l-parti għax jiġi xi ħadd forsi jisraqhom. U ssib l-iktar persuna li tafda biex toqgħodlok id-dar mal-affarijiet materjali. Imma mal-qalb tagħna, mal-bib ta' qalbna, il-min qed impoġġu biex jiffiltra x'jidħol fil-qalb tiegħi u tiegħek. Jien għamil din id-domanda li l-nifsi, il-min impoġġi jiena jidħol kollox l-irmixku l-irmox kollu ġal qalb tiegħi. Jew il-bib ta' qalbi huwa Ġesu. Il-bib ta' qalbi nħalli lill-Alla. Fil-bib l-importanza il-min impoġġu tal-bib, l-importanza tal-bib tal-qalb tagħna. Għalhekk Ġesu llum fil-Vanġelu jkellemna fuq il-maqjel, il-bib tal-maqjel u jgħidil nidħlu fejn hemm jiena nieħu ħsieb il-bib. Għax il-ħalliel ma jidħolx mill-bib, intom tafu. Li l-ħalliel law li jipprova jidħol mhux mill-bib prinċipali għax ovvju li jaraw ikisser il-bib, imma minn xi tieqa mill-ġenb u ma jidħolx biex ifarfrilna jew natfilna d-dar, iwa jnaddafilna minn xi ħaġa oħra imma jidħol biex iħarbat. Issa jekk aħna nafu nipproteġu l-affarijiet materjali tagħna b'dan il-mod. Jien nistaġeb kif ma nafux nipproteġu l-affarijiet tajbin f'qalbna. Jien mhix qed nippunta subajja ta' għax ġeli jiġri lili wkoll illi ma jirnexxilix jew forsi b'xi mod jew ieħor lil Ġesu nmarbu mill-bib ta' qalbi. Ma dan l-ewwel punt, min hemm fil-bib ta' qalbi? It-tieni punt huwa l-vuċi ta' Alla tilkom. Nimxu wara l-vuċi ta' Alla. Illum hija wkoll ir-raba' ħaddejjem huwa dedikata għat-talba għal vokazzjonijiet. Issa kif tisemgħu l-kelma vokazzjonijiet jiġukom f'moħħkom is-sorjiet u l-qassisin żgur u l-isfijiet. Però żbaljati ħafna ta' għax iż-żwieġ huwa vokazzjoni daqs is-saċerdozju u l-ħajja reliġjuża. Il-kelma vokazzjoni ġejja min invokare mit-Taljan u mill-Latin. Tisma' il-vuċi ta' xi ħadd. Hemm problema żgħira imma għax
Fil-qalb tagħna għandna żewġ vuċijiet, waħda tal-rajiet tajjeb u l-oħra ma tantx tar-rajiet tajjeb. Issa tgħidu li fader jiena ma nismax vuċijiet ta' u kif ħanaraf li min il-vuċi tajba ħanidilqu minn hawn. Kulħadd jaf x'inhu tajjeb fil-fond ta' qalbu. Kulħadd. U meta nkunu ħanagħmlu xi ħaġa li mhix tajba, nindunaw, tant nindunaw li nagħmluha bil-moħħbi u fmuni. Tant nindunaw li mhix xi ħaġa tajba illi nagħmluha bil-moħħbi ta' marti, bil-moħħbi tal-isqof jekk jaqqassejs, bil-moħħbi tal-ħuti s-saċerdoti, mill-ewwel nindunaw għax nagħmluha bil-moħħbi jew fid-dlam. Ġifieri ma nkunux boloħ jew nilagħbuha tal-boloħ, nafu x'inhu t-tajjeb u l-ħażin, però ħalli ngħidu ma nafux u rridu nindunaw x'inhu t-tajjeb u l-ħażin minn fejn ħankunu nafu. Il-Gaudium et Spes li hu ktieb tal-Konċilju Vatikan it-tieni jgħidilna dawn il-preċiżi kelmiet. Il-vuċi talla nisemewha fil-profond tal-qalb tagħna. Issa biex nisemgħu il-vuċi talla qed ikun hemm is-silenzju fil-qalb tagħna. Jiena ħanġibilkom eżempju, meta tmur disko jien mammuri, meta kont imur disko l-ikbar problema kienet li tisma' sieħbek x'qed jgħidlek. Għaliex? Għax hemm l-istorbju. Issa jekk jiena li nkollu bil-headphones, ma fija xejn tal tkun bil-headphones għax anke jiġri mmur xi passiġġata. Ma mhux bil-fors dejjem tisma' l-mużika, tista' tisma' anke xi pods ta' xi ħaġa spiritwali. Tista' tgħid il-liturġija tas-sijat, il-brevjar, dak mhux għal-qassisin biss ta'. Illum issibhom fuq l-internet dawn hemm maps, imma aħna dawk ma tantx infittxuhom. Issib eżerċizzi, issib diskorsi tal-Papa. Mhix qed ngħid tisma' lilhom biss għax imbagħad nibdew naraw il-qaddisin fit-triq, imma qas irridu dik aħna. Jiġifieri qaddisin tajb li nkunu, imma kultant biddel ftit tgħid ħa nisma' jien naf diskussjoni healthy sabiħa dwar kif ngħix aħjar. Issa, jiena sibt mhux tiegħi dawn ta' sibt 4 punti għax tgħid li fader kif ħa ninduna li l-vuċi talla u li mhix il-vuċi talla. Ħan semmi 4 punti kif nindunaw biex nżommuhom għal-ħajja u ngħixuhom. Alla, l-ewwel punt, jibni fuq il-karattru tiegħek. Alla ma jitolbok xi ħaġa li mhix li ma tux pjaċir tagħmilha u li m'intix kapaċi tagħmilha. Pereżempju li ma jgħidlejx biex inkanta jew waqqaflu xi kor għax m'iniex kapaċi, għax mużga brodu. Bit-Taljan ngħidu brodu doppio stari, ġifieri l-aħħar grata għall-mużika. Nkanta l-Alleluja u semmek nasal, ma naħsibx li nasal iktar. Imma Ġesu jitolbok xi ħaġa li inti tieħu pjaċir tagħmilha qiegħda fil-karattru tiegħek. L-ewwel ħaġa mela Alla mhux ħajse jitolbok xi ħaġa li inti m'intix kapaċi tagħmel. Jekk Alla sejħelek għaż-żwieġ għax int kapaċi tmexxi familja u taf tħobb. Jekk li sejjaħ li għas-saċerdozju għax fil-karattru tiegħi hemm ċertu affarijiet li huma idonji li nkun saċerdot. L-ewwel punt. It-tieni punt. Alla ma jitlobniex affarijiet faċli. Alla jitlob minna affarijiet li jiswewlna sakrifiċċju. Fi żwieġ jitolbok sakrifiċċju lejn l-ulied, sakrifiċċju lejn il-mara u viċi versa, il-mara lejn li l-saċerdot l-isqof jgħid li mur hemm hemmhekk irridek, jiena ngħidlu imma jiena hemmhekk għandi abtit immur, mela l-abtejt mhux ġej minn Alla. L-ewwel nett Alla jitlobna affarijiet ta' sakrifiċċju bħalma huwa għamel sakrifiċċju ta' ħajtu. It-tielet punt. Dak li jitlobna Alla qatt ma jkun għalina imma għal ħadd ieħor. Kif nindunaw li minn il-vuċi talla. Jekk jiena ħan niġi nippretkaw u nqara u nqaddes biex iħossni aħjar u jgħidu wara fader Vince kemmu bravu. Mhix is-sejħa talla dik. Jekk qed tiswieli li niġi hawn, tiswieli li niġi isma' quddiesa, tiswieli li nagħmel sakrifiċċju fil-familja u flok ma mort nimxi jew niġri jogging jietaw, dik la tiswielek ġejja minn Alla. Għax int qed tagħti xi ħaġa lil ħadd ieħor.
U l-aħħar puntu nieqafaw ħalli ma ndewwemkomx. Din il-vuċi li titolbok iġġieblek paċi. Jiena niftakar meta ddeċidejt li nidħol qassis dom tintellaw inniżel ħafna. Imma xi ħadd id-deċiżjoni finali qed jiena posti saċerdot ħassejt paċi u serenità li Alla biss jaf jagħtilek. Ġifieri jekk inti qassis jew miżżewweġ u x'int tkun ħadd tagħmel xi ħaġa mhix ħaġġiblek paċi fil-familja, imma ħadd tkun ta' periklu għall-familja, għall-għaqda fil-familja, għal uliedek. La ma ġiblekx paċi, kull ma jġibilna d-dwejja u noqqas ta' paċi fil-qalb mhux ġej minn Alla. Illum tkellimna fuq 3 affarijiet mhux ħandumu, jiena nimxi il-bib ta' qalbi minnu Ġesu, il-min mpoġġi għassa mal-bib ta' qalbi. Wara min nimxi jiena? Wara l-affarijiet tad-dinja l-flus, il-vuċi ta' min nisma' jiena. Żommhom f'qalbna daw l-affarijiet. U nippruvaw ngħixuhom ta' għal volja niżbaljaw ma naqtgħux qalbna x'aħna niżbaljaw, kulħadd iqer, anki jiena nqert, tqogħdux taħsbu li ma qerx, x'kulħadd jiżbalja, u nagħmlu kuraġġ naħarsu dejjem il-qudiem u nitolbu lil Alla jtina l-għajnuna biex nisemgħu l-vuċi tal-Alla, nimxu warajja u l-Alla npoġġuh fil-bieb tal-qalb tagħna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nqumu bil-wieqfa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kullu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbu għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-3 jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u jiet fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu, mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben u li fl-imkien ma' liben u tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Il-mulej warraj jittajjeb li jħobb in-naċ tiegħu u jagħti ħajtu għalihom, nitolbu jienna inwieġbu għas-sejħat tiegħu. Nitolbu għal Papa Franġisku, għal isfijiet u għas-saċerdoti tagħna u reliġjużi u għal lajċi biex jaqdu lil poplu tiegħek bil-ferħ u bl-imħabba. Nitolbu. Nitolbu għas-seminaristi biex ikollhom il-qawwa u l-ġenerożità jirrispondu għas-sejħa li qed tagħmlilhom u għal dawk li huma responsabbli mill-formazzjoni tagħhom. Nitolbu. Nitolbu għad-djaknu Matthew Bajada li ftit jiem oħra ser jiġi ordnat saċerdot u għas-seminarista Franklin Mikallef u Matthew Borch fit-tħejja tagħhom għad-djakonat biex tkompli tgħinhom b'ħeġġa akbar għal kelma tiegħek u għal qadi taħuthom. Nitolbu. Nitolbu għal komunità tal-familji tagħna biex bħajjithom u bl-eżempji tagħhom jgħixu l-vokazzjoni tagħhom, iħeġġu lil uliedhom iwieġbu għal dak li trid minnhom int. Nitolbu. Nitolbu wkoll niftakru għas-saċerdoti li mietu fl-aħħar xhur sabiex mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Illa nitolbuk mulej dawn it-talbiet tagħna sabiex dawk li ssejjaħ għal warajk ikollhom il-qawwa u l-ħeġġa li jistgħu jagħtu ħajjithom għalik u għall poplu tiegħek bi Kristu Sidna. Kbira kien
Alleluia, alleluia, alleluia. Mikbarena fi qlubna u bit-tama, taħajjom ranfaruk sitrevir. Alleluia, alleluia, alleluia. Umali l-ħna firħana tal-anġli, natu bħajr min rodu lek il-ġir. Alleluia, alleluia, alleluia. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-Eid jaqluna dejjem ħalli roddulek ħaj biex il-fidwa li jinti tajtna tibqa taħdem fina bla jeda u tkun għalina għajn ta' fer bla tmiem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna l-fuq, nizzuħajr l-mulej Alla tana, sewa u xira tas-sew mulej tajjeb u taġġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġa sakrifikat Kristu il-ħaruf tal-Eid tagħna u qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Eid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla jeda jtennulek u jgħidu għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mitloħ ix-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsakrati lilek. Miċċu kontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li feħinata għalina ħaj il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu għal ħudu u kulu il-koll minn dan, x'dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kollu wara li klaħa l-kalċi, radlek il-ħajr, birek, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu biex jorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan huwa il-misteru tal-fidi. Nħabbu l-mewtijek mulej, xandu l-ferħ għaw minn tijek. Għalek mulej aħna u namlu dan b'tifkira tal-mewt u l-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u it-tloħ glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu brat il-ħajr nofrulek dan is-sakrifiċċju ħaj u qaddejs. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tiegħek il-Knisja
Għaraf fija l-vittma li bis-sakrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nintlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex nkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u mal-Marija, mar-raġel ta' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Mart li glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wetta fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha f'din id-dinja flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ilqa bit-tieba talb u xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader Mister ħanejn lil ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Tolbuk tħenna l-ħutna mejtin, b'mod partikolari l-lum nitolbu għall-irweħ tal-familja Kamilleri. Daħħalhom nitolbuk fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitax u għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew, hekk nerfgħu l-ħarsna tagħna lejn dan il-missier li huwa r-raj tagħna biex blajnuna tiegħu nkunu nistgħu nimxu wara l-vuċi tiegħu u nħallu lilu fil-bib tal-qalb tagħna għalhekk ngħidu flimkien missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif is-sema hekk ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna b'nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, ma daħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħinjina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħarix lejn ħtijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li jien trid fija li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi lil xulxin. Paċi magħkom, paċi magħkom, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu. Tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Sultan
tijek lisem adistijek. Alleluia, alleluia. Salvatur livdeitna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Addis, awi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem addis tijek. Alleluia, alleluia. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħnina. Kollok tjiba, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem addis tijek. Alleluia, alleluia. F'dan il-moment li Ġesu jinsab fil-qalb tagħna, ejjew nitolbu lil Alla li jkun il-bib tal-qalb tagħna, tkun il-vuċi tiegħu li aħna nisimgħu u li nkunu kapaċi nażlu t-tajjeb bejn il-ħażin biex dik il-paċi li jġibu tkun f'qalbna u fil-familji tagħna. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Mulej inti raj it-tajjeb tagħna ixħed ħarsa taslim lejn il-merħla tiegħek u qiegħda fil-merat ta' dejjem in-naċ li fdejt bid-demm għażiż ta' ibnek li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Avviżi jibdew l-erbat tal-Madonna tatlu fis-sema ta' Marija. Nhar l-erba' 3 ta' Mejju jibdew l-erbat bitħejjija għall-festa tal-Assunta. Kulħadd għandu jirċievi l-programm id-dar mal-bullettin. L-quddies filgħodu jkun fil-5, fis-6, fis-7:30, fit-8:30 u fid-9. Fil-għaxija fil-5, fis-6:30 u fit-8 ta' billejl. Bejn il-11 ta' filgħodu u l-5 ta' fil-għaxija tinżamm fil-kappella l-adorazzjoni Ewkaristika. Is-santwarju jagħlaq fl-10 ta' fil-għaxija. Xema, lejl imdawwal. Nhar is-sibt li ġej jiġifieri fis-6 ta' Mejju id-Djoċesi ta' Għawdex ser ittella xema lejl imdawwal. Dan hu lejl iddedikat lill-Iskrittura Mqazza, diversi attivitajiet kulturali, wirjiet, kunċerti u anki attivitajiet għat-tfal ikkonċentrati fiċ-ċentru tar-Rabat. L-attivitajiet jibdew mis-7 ta' filgħaxija sa nofs il-lejl. Id-dettalji tal-programm se jitqasmu mal-bulletin, inħoġġukom tattendu u xxerdu l-kelma mal-familjari u l-ħbieb tagħkom. U fl-aħħar netloti tad-demm, nħeġġukom biex minnu f'saħħtu nhar it-3 ta' Mejju imur jagħti d-demm li huwa tant bżonnjuż mis-sija sal-5 ta' filgħaxija dejjem fil-Berġa tax-Xewkija u tieħdu l-ID card magħkom. Il-mulej magħkom.
Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajba. Maria, jifraħu tenna